Il-ġimgħa filgħaxija ingħata bidu għal programm STEP li qed joffri taħriġ sistematiku għal politika effettiva, programm li organizzat mill-Għażad. L-anaħħari wara dawn it-3 ijiem huwa l-iżvilupp tal-għarfien u ħiliet politiċi u soċjali, kif ukoll taħriġ għal dawk kollha qed juru xewqa li fil-futur jissieħbu bħala kandidati elettorali, persuni li huma interessati fl-attiviżmu politiku jew għal kwalinkwe partiċipazzjoni fil-ħajja pubblika. Preżenti għal ftuħ ta' din l-attività kien hemm is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, illi sostna li l-partiċipazzjoni għal dan il-programm kienet waħda b'saħħitha u li huwa ta' sodisfazzjon li numru ta' persuni, partikolarment żgħażagħ, juru ħajra għal mixja tagħhom fix-xena politika. Michael Piccinino saħaq li huwa ta' importanza li l-ġenerazzjonijiet futuri isemmaw leħenhom. L-istess attività kienet indirizzata minn Nino Galletti mill-Fondazzjoni Konrad Adenauer Stiftung il insista dwar l-importanza li tiġi salvagwardjata d-demokrazija. Huwa saħaq ukoll il-partiċipazzjoni fil-politika ma tfissirx biss elezzjonijiet, iżda wkoll attiviżmu b'mod sħiħ. Intant il-weekend ta' taħriġ kompla wkoll b'serje ta' sessjonijiet il-soktaw matul il-jum tas-Sibt filwaqt li din l-attività se tkun qed tingħalaq il-ħadd filgħodu. Matul it-3 ijiem se jkunu saru preżentazzjonijiet minn diversi esperti li ffukaw fuq elementi varji tal-ħajja pubblika bis-sem tal-parteċipanti infushom.